Il-Pulizija rnexxila taqbad lil Samir Almiri wara li l-movimenti tiegħu ġew intraċċati permezz tal-informazzjoni ċellulari mill-mobile tiegħu u anke ta' Victor McKean. Dan ġie spjegat fil-kumpilazzjoni fil-każ ta' qtil ta' Victor McKean mis-Supretendent Keith Arnaud. Samir Almiri huwa l-Libjan suspettat bil-qtil ta' McKean. Almiri telaq minn pajjiżna u mar il-Marok ftit jiem qabel il-Pulizija sabu l-katavru ta' McKean imgeżwer f'Boros Suwed fil-kamra tal-banju ta' appartament f'Misraħ Dorer f'Santa Luċija. Fil-qorti Keith Arnaud spjega li evidenza ċellulari turi kif Almiri ġarfu u l-mobile ta' McKean wara l-allegat qtil. Dan hekk kif l-informazzjoni ċellulari miż-żewġ mobiles dwar il-postijiet li kien fihom wara qtil bdew jiġu l-istess miż-żewġ mobiles. Dan apparti li meta wara qtil Almiri uża l-karta ta' kreditu ta' McKean kienet jinbagħat messaġġ fil-mobile ta' McKean innifsu u li kienet jinġar minn Almiri. B'hekk ma' kull messaġġ mill-bank, il-lokazzjoni ta' Almiri kienet qed tintwera fuq il-mobile. Permezz hekk il-Pulizija setet ukoll mill-kameras tas-sigurtà tal-ATM u s-CCTV tara lil Almiri allegatament jiġbed il-flus mill-kont bankarju ta' McKean. Il-prosekuzzjoni qalet li nstabu marki ta' swaba ta' Almiri fuq il-boros iżda Almiri qal li hu stess mess il-boros qabel. DNA ta' Almiri u ta' McKean instabu fid-dar fejn instab il-katavru. Marokkin li daħal f'Malta legalment f'Jannar li għadda se jibqa' jinżamm f'ċentru ta' detenzjoni wara li l-qorti ma laqgħetx it-talba tiegħu sabiex jiġi rilaxxat. L-immigrant li wasal Malta f'Jannar ta' din is-sena ilmenta li ma kienx hemm raġunijiet validi għalfejn l-ordni ta' tneħħija maħruġa mill-Pulizija tal-Immigrazzjoni ma ġietx eżegwita. Madankollu l-prosekuzzjoni mmexxija mill-ispetturi Lara Butters u Hubert Gerada ilmentaw li min-naħa tal-Marokkin ma kienx hemm kooperazzjoni sabiex jipprovdi d-dokumenti legali tiegħu. Il-prosekuzzjoni spjegaw ukoll li fil-frattemp għaddejjin il-proċeduri mal-Ambaxxata Marokkina sabiex jiġu akkwistati d-dokumenti kollha tul iż-żmien li tippermetti l-liġi. Costantino Felice minħal Ormi u Dalaja Zammit mill-Belt inżammu arrestati wara li tresqu l-qorti mixlija li wettqu hold-up fuq raġel ta' 50 sena fl-Imsida xarilu u ma ċaħdu l-akkużi miġġuba kontrihom fosthom li serqu ġiżirana u darbu ħafif lir raġel ta' 50 sena. Felice ġie mixli waħdu li ġar sikkina miegħu u Zammit ġiet akkużata waħedha bitlajjar għal skop ta' prostituzzjoni u li jirreċediva. Meta allegatament wettqu s-serqa huma użaw l-istess vettura li kienu biha l-erba' meta ġew arrestati. Ex-kmandant tal-Istat Iżlamiku nata sentenza ta' omur il-ħabs fl-Ungerija wara investigazzjoni konġunta bejn l-Iskwadra ta' kontra-terrorizmu ta' Malta u l-Pulizija Ungeriża. Il-Qorti Ungeriża sabet lil Ħassan Farud ħati freati kontra l-umanità kif ukoll minn tal-inqas każ wieħed li jinvolvi l-qtuħ ir-ras ta' persuna. Ir-raġel ġie arrestat mal-wasla tiegħu f'Budapest sentejn ilu fuq reati ta' dokumenti folots madankollu informazzjoni miksuba mis-servizzi tal-intelligenza Belġjana waslu għar-rabtiet mar-raġel mal-Istat Iżlamiku. Fi-snin ta' qabel huwa wkoll kien issentenzjat f'Malta wara li nstab dokumenti folots u ngħata sentenza ta' sentejn ħabs sospiża u ġie ordnat biex jitlaq minn Malta immedjatament.